għal ministru Karmen Uvella, in-nomina ta' Kummissarju Ewropew toffri żew sfidi ġodda. Ovjament, jek ikun settu ġdid trid tibda tidħol f'dak is-settur, dik naħseb li hija iktar l-ikbar sfida. It-tieni sfida ovvjament fil-waqt li qabel dejjem ħarist l-interess nazzjonali, ovvjament dak irid nibqa' nħarsu u dak mhux se tinqata' minnu, però trid tibda tħares iktar issa l-interess Ewropej tal-pajjiżi kollha tal-Ewropa. L-aħbar li Vella se jkun nominata għal din il-kariga ħarġet nhar is fil-jum li fih tħabbar tibdil fil kabinet Il-Prim Ministru Joseph Muscat għalli li gburi li se nomina li Vella għal din il-kariga. Karmenu Vella qed ħares lejn din il-kariga bħala opportunità li wara snin twal jaħdem fil-politika lokali jista' jaħdem fuq bażi iktar wiesa. Vella spjega li tul il-ħidma tiegħu malta kellu kuntat ma' numru ta' pajjiżi u kumpaniji barranin. Intant ma sajnix ma nistaqsux lil vella dwar il-kuntat ma l li għal darba wara oħra u rew fiduċa fiħ bil-vot taħħom. Rrit nassigura li l 20 ti għaj li zgur li minis senin għata minnu, maċ għanki ħafna minn beda għaj li speċis ma setit la jini rrit nassigura li l-kostituenti kollat għaj li dan huwa għapas pas pożittiv il-qoddim għalija tlajt isu tlajt tarġa Vella, li twilet f'Ġunju tal-1950, il volut fil-politika lokali għal madwar 38 sena, għal snin twal pratika l-professjoni ta' perit, fil-waqt li huwa gradwat ukoll fit-turiżmu. Kien l-ewwel darba fil-Parlament f'Settembru tal-1976.